Glenn Mikallef se jkun Kummissarju Ewropew żagħżugħ responsabbli fost oħrajn miż-żgħażagħ. Kien hemm bosta reazzjonijiet pożittivi brabta mal-grilling tan-nominat Malti li sar it-2 wara nofsinhar fil-Parlament Ewropew fi Brussell. Fost dawk li reaġixxew b'mod pożittiv għal dan kien hemm it-tliet membri parlamentari Ewropej fisem il-Partit Laburista. Id-deputat mexxej Laburista Eliksa Ġus-Saliba sostna li Mikallef għandu viżjoni li kienet aċċettabbli għal 5 kumitat tal-Parlament Ewropew li pparteċipaw f'din is-sedut ta' smigħ. Turi u xejjen u ġib fix-xej lil min prova jikkritika lil Glenn bħala persuna żagħżugħa li m'għandix esperjenza eżekuttiva. Glenn wera li ser ikun kummissarju żagħżugħ, responsabbli miż-żgħażagħ u kapaċi fl-aħħar mill-aħħar jagħti t-tweġibiet, għandu viżjoni. L-Europarlamentari Laburista Daniel Attard ukoll sostna kif in-nominat Malti kellu prestazzjoni tajba ħafna quddiem il-mistoqsijiet li sarulu. Prestazzjoni mill-aqwa li tagħmilna kburin li aħna Maltin hawnhekk fil-Parlament Ewropew kburin bi Glenn li b'konfidenza nista' ngħid issa li se jkun il-Kummissarju Ewropew li jmiss wara l-ħidma tajba ħafna li wettqet ħelena dalli. Min-naħa tiegħu l-Europarlamentari Thomas Bajada sostna li Mikallef se jġib miegħu perspettivi żagħżugħa. Aħna naħseb drajn li naraw politika minn nies li huma ta' esperjenza twila, ta' esperjenza vasta u ta' età akbar. Illum qegħdin naraw Kummissarju Malti illi ħajkun qed iddaħħal perspettiva taż-żgħażagħ u il-nixtieq minn għand Glenn huwa illi ejja ħanamlu politika li mhux biss tħares lejn il-preżent jew il-passat, imma ħanamlu politika li tħares lejn il-futur.